Fl-ewwel minn sensiela ta' żjarat fih dan aġenziji u entitajiet varji l-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana żar l-Uffiċċju tal-Awtorità Maltija għas-Servizzi Finanzjarji l-MFSA. Hawn intqal kif għalkemm il-pandemija fixklet diversi xogħlijiet ma wafqitx lil din l-awtorità milli tibqa' effikaċi. Il-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana sostna li biex Malta trid toħroġ mill-isfidi li taffaċċja aktar b'saħħitha hemm bżonn li dawn l-isfidi jiġu indirizzati minn istituzzjonijiet effettivi. Bħala parti mill-kampanja ta' qabel il-budget, il-Ministeru jagħti żur awtoritajiet importanti f'dan il-pajjiż, awtoritajiet li s-sem tagħhom u importanti kemm għas-settur finanzjarju kif ukoll għall-ekonomija in ġenerali. Naħseb fih dan il-Ministeru jeżistu diversi entitajiet li l-kontribut tagħhom u essenzjali u fl-istess waqt ukoll inkomplu nwasslu l-messaġġ ta' dan il-budget illi ħajsir fil-11 ta' Ottubru fejn l-istennija għalih bil-mod tkompli tiżdied. Intant il-kap eżekuttiv il-ġdid tal-MFSA, Joseph Gavin, qal li huwa se jaħdem sabiex l-MFSA tikkollabora aktar minn entitajiet u aġenziji oħra. U li triq il-qoddim għal din l-aġenzija hi li turi li hija b'saħħitha u ġusta. U għastqar li pajjiżna qiegħed jindirizza żewġ sfidi prinċipali, dik tal-pandemija u tad-deċiżjoni tal-FATF. Spjega li Malta diġà qiegħda f'pożizzjoni tajba biex toħroġ aktar b'saħħitha mill-pandemija u għalhekk huwa għandu fiduċja kbira li se noħorġu minn sfidi oħra wkoll. I spent the last 2 weeks going around meeting each of the members of the senior management team. I've been very impressed by the quality and capability of each of the individuals who I have met, and I have great confidence that we will get through this process.